parti minn għamet 125 skut u ħallas għalija Salvo Albanese. Raġiera tal-fidda saret fl-1885 mill-Arġentir Franġisk Kastanja. Il-porpra tal-Bellus ir-rakmata bid-deb saret u ngħatat minn Rosidna Camilleri fis-sena 1929. Ekku ħarġet din il-vara magħrufa bħala l-porpra u qegħdin naraw hawnhekk it-tabella tal-SPQR, is-Senat u l-Poplu ta' Ruma miġbur meta kien inġabar is-Senat flimkien mal-poplu sabiex Sidna Ġesu Kristu mbagħad minn Ponzu Pilatu kien ġie kundannat għal mewt. Anzi, għall-aktar mewta ħarxa, il-mewta tas-salib. L-aktar mewta mżebilħa li seta jingħata Sidna Ġesu Kristu li hekk kif hemm miktub fl-Iskrittura ġie mdendel eri fuq il-għawda tas-salib. Jiġifieri imneżża totalment minn kull ħwejjeġ, imneżża mid-dinjità tiegħu illi kellha tkun din il-mewta daqstant krudili illi permezz tagħha niġu mifdija. Qegħdin naraw illi hawnhekk Kristu figurattiv bil-qasba tal-Esopu f'idejh illi permezz tagħha is-soldati Rumani kienu iddieħqu bih besqulu fuq wiċċu u għajruh bħala is-Sultan tal-Lut. Liema dikjarazzjoni mbagħad ġiet miktuba aktar tard u mdendla mal-għawda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Dan ix-xogħol sabiħ li qegħdin naraw miżmun b'tant għożża hawnhekk fil-Kolleġjata tal-Immakulata Konċizzjoni. Waqt li l-personaġġi qegħdin iħallu t-suntir tal-Knisja u jerħula lejn il-wesa quddiem il-każin tas-Soċjetà Filarmonika San George hawnhekk f'Bormla mbagħad ikunu qegħdin jitilgħu lejn kif inhu magħruf lejn Santa Teresa fejn sabu s-Sinjur biex imbagħad tieħu id-dawra tagħha u tinżel minn Strada Oratorju. Hemmhekk fi Strada Oratorju il-purċissjoni tkun tidher sabiħa immens meta l-vari ikunu kollha niżlin wara xulxin. L-atmosfera u l-ambjent pratikament inbidel għal dak li bdejna nassistu li fit tal-ħinilu fejn issa pratikament ix-xemx niżlet u allura anke wkoll dawk li huma vari il-fanali tagħhom jispikkaw aktar u jagħtu wkoll dera ta' ambjent aktar devozzjonali. Mhux biss il-fanali li nsibu fil-vari, imma ħanerġa' naċċenna għal triq l-oratorju l-atmosfera li jkun hemm madħul ta' din il-vara ta' din il-proċissjoni tkun differenti kompletament mill-ħin ta' issa, imma jiġuni f'moħħi Etienne anke kemm dilettanti jażlu illi mhux biss jaraw proċissjoni waħda ħruġ wieħed imma anke wkoll jassistu għal ħruġ post u mbagħad jerħula lejn postijiet oħra. Hawnhekk min jiġri l-Kottonera kważi pratikament jista' jgawdihom it-tlieta li Verament. Illa għaliex jekk ikun qiegħed jara l-Birgu. L-Birgu għandu jkun toħroġ ftit aktar tard. Ftit aktar tard, is-sena li għaddiet kien esperiment li ħarġet fis-seba', però għal din is-sena reġgħu fil-ħin lura normali, ġifieri jekk mhux fil-5 u nofs fis-sitta ta' filgħaxija. Imma ħafna huma dawk li bħal lejla jitilqu mill-post li jkunu qegħdin isegwu l-ħruġ. Hawnhekk kif qed inti wieħed jista' jmur faċilment Bormla jew inkella jista' jmur faċilment Lisla jew inkella viċi versa. Imma bosta huma dawk li jmorru eżempju bħal purċissjoni taż-Żejtun, li huma purċissjoni hija tant popolari. U l-dumma tidħol. Id-dumma tidħol l-istess ukoll għandek il-kapitali Valletta, il-Belt Valletta, li l-aħħar vara tidħol fl-10 u nofs ta' filgħaxija. U mbagħad tieħu gost li d-dilettanti għall-aħħar ishom għall-aħħar darba f'din il-ġurnata jerġgħu jiltaqgħu f'dawn il-lokalitajiet. Jiġuni f'moħħi wkoll Etienne. Il-lokalità ta' Ħal-Qormi, purċissjoni twila ħafna u sabiħa ħafna, Ħażebbuġ purċissjoni twila immens illi xandarna jekk ma nisbaljax
xi 4 snin ilu. Il-Mosta, in-Naxxar dawn huma proċessjonijiet kollha li joħorġu mill-bliet u l-irħula tagħna. Din naraw l-Scouts ta' Bormla, il-grupp tal-Scouts ta' Bormla tal-lokal. Dan ifisser li lura issa ħireġ ir-Redentur għaliex il-fanfarra kienet tindaq quddiem li kundannat li jkun qiegħed iġorr is-salib f'kull kantuniera sabiex tħabbar illi ġej li kundannat għal-mewt tas-salib. Infatti għada kif ħarġet mill-bib tal-Knisja il-bandalora tal-SPQR li turi illi s-Senat u l-poplu ta' Ruma issa jinsab miġbur sabiex ikun qiegħed jassisti għal din l-atroċità biex nsejħula hekk illi imbagħad fdietna minn ħtijietna. Wieħed jinnota wkoll li n-nies hawnhekk baqgħet. Ġifieri n-nies li ġiet biex tara l-ħruġ minħabba li jkun hawn xtara tibqa' u tassissi għal dak kollu li jkun qiegħed joħroġ minn ġol Knisja. Dawn huma simboli li wkoll jgħinuna li nifhmu aktar dak li ġara sintendi li b'mod partikolari il-vestwarju huwa ħafna totalment differenti minn kif kien, imma anka d-dekorazzjonijiet tiegħu jgħinuna nifhmu bejn klassi ta' nies u klassi ta' nies oħra. Donnu anka temp imma qiegħed idaħħalna ftit fl-atmosfera għaliex lejla isa serta xi ftit tas-sirda. Kif inhu msemmi li kellu jinqala xi ftit tarikh, imma ma jimpurtax ftit tas-sirda, ftit kesħa aħjar milli għamlet ix-xita u ħasret il-festi kollha xi ħaġa li dawk li jkunu dilettanti tal-ġimgħa l-kbira tkiddhom immens. Jien niftakar illi snin ilu ma niftakarx l-annu eżatti ta' meta kienet, ħarġet il-purċissjoni jien kont liebes qed nieħu sem fil-purċissjoni u bdiet tfaqqa x-xita żejtum bdew jaqalaw il-globi tal-vari. Jagħtuhom lin-nies u kulħadd jiġri lejn il-Knisja bil-vari għaddejjin minn toroq sabiex jaslu kemm jista' jkun malaj fil-Knisja ħalli ma tiġrilhomx ħsara għaliex il-vari huma tal-kartapesta minħabba li għandhom huma ta' ċertu epoka m'għandhomx verniċella jew inkella materjali ieħor li jkun qed jipproteġġihom mix-xita. Minn hawn ftit ħin ieħor kif għednilkom jitfaċċaw fil-bib tal-Knisja il-grupp tal-Scouts ta' Bormla u mbagħad isegwu ovvjament il-Vara ta' Redentur illi ukoll id-devozzjoni ħafna huma dawk illi mhux biss din il-ġurnata imma hawnhekk f'Bormla wkoll joħroġ ir-Redentur ftit jiem qabel il-ġimgħa l-kbira. Ħafna jsemmu l-purċissjoni li toħroġ bħallum ġimgħa, il-ġimgħa li għaddiet il-purċissjoni tad-Duluri. Imma wkoll huma l-lokalitajiet kollha li hemm ġurnata li Redentur joħroġ b'mod professjonali u solenni. Għadin naraw il-Vara il-marċi funebri illi semmejna xorz mill-isbaħ li għedin naraw meħuda minn fuq il-tsuntir ta' din il-kolleġjata, naraw il-Vara illi ħarġet ftit tal-ħinilu Ġesu inkurunat bix-xewk. Kontet nireferi għal marċi kibja, marċi funebri, marċi li huma bosta l-kompożituri li għanna kitbu dawn il-marċi funebri, diversi kompożizzjonijiet, anka ukoll mhux biss sur Masriet li għadhom magħna bħal pereżempju marċi funebri bħal
bħal fitriq lejn qabri, marċi funebri bħal Rimpianto, Mater Dolorosa, marċi funebri oħra, ovvjament miktuba mis-Sur Mast Angelo Melilli. Dawn huma marċi funebri illi f'dan iż-żmien huma ferm popolari. Qegħdin naraw bħalissa l-Scouts, il-grupp tal-Scouts ta' Bormla li infeċ mill-kolleġġjata f'din il-lokalità. U ħansegwu wkoll minn hawn ftit ħin ieħor l-ewwel refa tal-Vara ta' Ġesu Redentur. Ħanħallukom issegwu il-banda San George ta' Bormla ma mhux biss minn hawn ftit ħin ieħor ukoll tibda t-tislima mill-grupp tal-Scouts. Jintem dak il-marċ funebri u issa tibda t-tislima min-naħa tal-Scouts ta' Bormla. Minn hawn ftit ħin ieħor jibda l-ewwel pass li jibqgħu għaddejjin bil-pass tul il-proċessjoni kollha, l-talli kif eċċejnajna aktar qabel waqt din ix-xandira hija rotta pjuttost twila, proċessjoni li ftit ħin wara li toħroġ l-aħħar vara, ġifieri l-vara li se nkunu qegħdin naraw minn hawn ftit ħin ieħor, ftit ħin wara, letteralment ftit ħin wara, tfetx mill-ewwel vara li tkun għadha kif ħarġet u allura il-vara tas-salib. Il-pass meqjum minnaħa tal-grupp tal-Scouts ta' Bormla, grupp li ilu jieħu sem għal snin twal, għal żmien twil f'din il-proċessjoni, apparti dan is-servizz li wieħed ikun qed jistenna għal din il-proċessjoni huma diversi l-impenni importanti li dan il-grupp tal-Scouts ta' Bormla joffri f'din il-lokalità mhux biss imma anke wkoll f'diversi bliet u rħula Maltin.